Iċ-ċokon tal-pajjiż, il-fatt li aħna maqtugħin minn pajjiżi oħra, il-problema ta' spazju, il-popolazzjoni dejjem tikber u t-tibdil fil-klima huma kollha fatturi li qed ixekklu l-produzzjoni tal-ikel f'pajjiżna. Dan qalu lil Net News il-professur Everaldo Attard mill-Institute of Earth Systems fih dan l-Università ta' Malta, meta mistoqsi dwar il-limitazzjonijiet li għandha Malta fil-qasam tal-produzzjoni tal-ikel. Biex titjib is-sitwazzjoni hemm bżonn li nieħdu aktar ħsieb tal-bidja lokali billi art li mhux qed tintuża tiġi mogħtija lil bdiewa sabiex tiġi kkultivata. Attard qal li bi ftit sforz mill-partijiet kollha konċernati, il-prodotti lokali jistgħu jingħataw spinta sabiex jitjib kemm fil-kwalità kif ukoll fl-abbundanza. Huwa qal li hemm bżonn ta' aktar inċentivi min-naħa tal-Gvern sabiex ikomplu jinkoraġġixxu l-bdiewa u r-raħala sabiex ikomplu jinvestu f'dan il-qasam, l-aktar fid-dawl tad-diffikultajiet li jiltaqgħu magħhom il-bdiewa. Net News saqsa lill-professur Attard dwar il-vijabilità tal-bidja f'pajjiżna. Hija diffiċli ħafna fatih ħafna mit-tfal tagħhom qegħdin imorru fl-industrija, imorru kompli jistudjaw ovvjament u qed tintilef il-kultura tal-bidja. Imma ta' min jgħid li iktar mill-lokal, mill-prodott lokali mhux se ssib iktar ġenwin għal fatt li jekk jiġi prodott b'mod sostenibbli u b'kura m'għandux ikun hemm problema għall prodott lokali. Attard appella l-apprezzament għad-bagħtija u s-sagrifiċċji tal-bdiewa biex iwasslu l-prodott tagħhom fid-djar Maltin. U tem jgħid li jekk tintilef din l-industrija tkun ħasra kbira l-aktar meta wieħed iqis li l-prodott lokali jibqa' dejjem l-aktar ġenwin meta mqabbel ma' prodott importat.